14 ta' frar, San Ċirillu u San Metodju, Apostli ta' Slavi u Patruni tal-Ewropa. San Ċirillu għex bej 827 u 868 u San Metodju bej 826 u 840. Dawn iż-żewġ qaddisin Apostli ta' Slavi huma l-uniċi żewġ qaddisin aħwa minn barra l-Apostli li għandhom post għalihom fil-kalendarju universali Ruman. Huma mhux biss għalmu l-Slavi, imma huma wkoll awturi tal-liturġija tagħhom. Huma kienu Griegi mit-Tessalonika u kienu jafu jitkellmu bl-ilsien Slovoniku. Dawn ġew mibgħuta mill-Imperatur ta' Kostantinopli u mill-Patriarka Fonsu tal-Moravja bħala missjonarji. Ċirillu kien qassis fama ta' filosfu imsemmi, Metodju kien raħeb. Qabel marru fil-Moravja huma sawru l-alfabet Slovoniku u introduċew il-Vanġeli. Ix-xogħol tagħhom fil-Moravja mar il-qudiem, in-nies riedu isqof u għalhekk marret delegazzjoni Ruma biex titlob dan. Hemmhekk Ċirillu daħal raħab f'monasteru Grieg u miet 50 jum wara. Metodju ġie ordnat qassis u mibgħut bħala legat tal-Papa għas-Slavi kollha. Wara ftit xhur huwa reġa' mar Ruma u ġie magħmul arċisqof ta' Sirmium, illum post flex Jugoslavja, ġurisdizzjoni fuq il-Pannonja u il-Moravja kollha u suġġett direttament lejn is-Santa Sede. Billi id-Duka tal-Moravja kien jippreferi il-liturġija Latina, San Metodju ġie akkużat fil-falz, għamel żmien fl-eżilju u kien anki mitfuħ il-ħabs. Il-Papa irnexxielu jeħilsu mill-ħabs u mill-akkużi foloz u reġa' ikkonferma id-dritt tal-liturġija bl-ilsien tal-post. San Metodju għadda l-aħħar 16-il sena bħala isqof, jittraduċi l-bqija tal-Bibja fl-ilsien Sloveniku u isawwar kodiċi tal-liġijiet tal-Knisja. Il-Qaddis Papa Giovanni Paolo II iddikjara lil San Ċirillu u lil San Metodju bħala ko-patruni tal-Ewropa flimkien ma' San Benedittu. Qari mill-ħajja ta' Kostantinu bit-titlu Kabbar il-Knisja tiegħek u iġbor il-kulħadd faqda waħda. Kostantinu Ċirillu wara li għadda minn ħafna taħbit marat. Kien ilu ħafna ġranet marit meta ra l-Alla f'dera u nfex janni u jgħid: ferħet ruħi u qalbi qabset bil-ferħ meta qaluli sejrin fid-dar tal-mulej. Imbagħad libes l-ilbies imqaddes u baqa' bih il-ġurnata kollha u kollu ferħan qal: millum il-qudiem minix iżjed għaddej la tal-Imperatur u laqqas ta' ħadd fid-dinja, imma ta' Alla waħdu li jista' kollox. Jien ma kont xejn, Amen. L-għada tefa' fuqu l-libsa mqazza ta' raħeb u żied glorja oħra ma' dik li kellu billi ried li jissejjaħ ukoll Ċirillu. Dam 50 ġurnata b'dik il-libsa fuqu. Meta qorob għalih iż-żmien li jidħol fil-mistrieħ tal-amara ta' dejjem, refa' jdejh il fuq lejn Alla u bid-dmugħ f'għajnejh talab u qal: Mulej, Alla tiegħi, int ħlaqt il-kori kollha tal-anġli u l-qawwiet spiritwali, frixt is-sema, qed l-art fis-sod u mix-xejn tajt l-eżistenza lil dak kollu li jeżisti. Inti dejjem tisma' lil dawk li jagħmlu r-rieda tiegħek u jqimuk u jħarsu l-preċetti tiegħek. Isma' t-talba tiegħi u żomm fidili il-merħla li fdajt li fidejja, għaddej tiegħek li ma jinqalax u ma jistħoqlux. Eħlishom mill-ħażen u l-qerq tal-pagani li jżebbilħuk, kabbar u kattar il-Knisja tiegħek u iġbor il-kulħadd fil-għaqda tagħha. Għamel li l-poplu tiegħek ikun għoli fil-ġieħ, żommhom qalb waħda fil-fidi vera u fl-istqarrija tajba tiegħek,
u nissel f'qalbhom il-kelma tat-talim tiegħek. Huwa don tiegħek jekk inti lqajtna biex inxandru l-Evanġelju ta' Kristu tiegħek, inħeġġu l-oħrajn għall-emejjel it-tajba u nagħmlu dak li joġob lilek. Dawk li tajtni inroddomlok lura għax huma tiegħek, mexxihom bil-leminija qawwija tiegħek u żommhom taħt il-ken ta' ġbinħajk biex il-koll ifaħru u jagħtu glorja lill-ismek, lill-isem tal-Missier u tal-Iben u tal-Ispirtu Santu. Amen. Imbagħad ta' bewsa qaddisa lil kulħadd u qal: Imbierek Alla li ma ħalliniex inkunu priża tal-edewwa tagħna li ma jidrux, imma qatta ġbik tagħhom u ħelisna minnhom biex ma ninqerdux. U hekk straħ fil-mulej meta kellu 42 sena. Il-Papa ordna lill-Griegi ta' Ruma u r-Rumani kollha jinġabru madwar il-katavru tiegħu bix-xemat mixewla f'idejhom għall-uffiċċju u rrid ukoll li l-funeral isirlu xorta waħda kif isir lill-Papa stess. U hekk sar. L-14 ta' Frar norbtuh ħafna drabi mal-festa ta' San Valentinu, saċerdotu martri. Valentinu kien saċerdot Ruman li aktarx sofra il-martirju fil-persekuzzjoni kontra l-insara taħt Karlu l-Goti għal-ħabta tas-sena 269. Jinsab mitfun fil-Via Flaminia f'Ruma u fuq il-qabar tiegħu inbniet bażilika fis-sena 350. Bħallum il-maħbubin jibatu l-kartolini imsejħin ta' San Valentino li m'għandhom xejn jaqsmu ma' dan il-qaddis ħlief li jissemmew għalih. Din id-drawwa jingħad li bdiet minħabba it-twemmin popolari li l-asafar jibdew isibu s-sieħba tagħhom f'dan il-jum. Kristu huwa l-vera maħbub ta' kulħadd li ħabna mhux bil-paroli biss imma fis-sewwa u fil-verità billi miet għalina fuq is-salib biex isalvana. Int qed tħobbu lura billi tgħix skont it-talim tiegħu kif għamlu u għallmu San Ċirillu u San Metodju u li qal jekk xi ħadd iħobbni iħares kemmti. Ġwanni kapitlu 14 vers 23. Talba mill-liturġija tas-Sijat. O Alla, int dawwalt il-ġnus Slavi bil-ħidma qaddisa tal-aħwa San Ċirillu u San Metodju. Dawwal il-qnubna bit-talim tiegħek u għamel li l-koll inkunu poplu wieħed maqut fl-istqarrija tal-fidi vera. Nitolbuk dan bi Kristu Sidna. Amen.